Ftit jiem wara li l-Gvern f'Novembru li għadda ħabbar il-budget fil-Parlament, il-Kummissjoni Ewropea talbitu biex jerġa' jagħmel reviżjoni u jnaqqas l-ispiża fin-nefqa tiegħu b'40 miljun euro. Bħala parti mit-tnaqqis fin-nefqa tiegħu, il-Gvern iddeċieda li jnaqqas 240,000 euro mill-allokament tal-budget tal-Kunsilli Lokali. Dan jammonta għal massimu ta' 4,000 euro minn kull kunsill lokali f'Malta u Għawdex. One News prova jieħu reazzjoni ta' uħud mill-membri tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li kienu kunsilliera qabel saru membri parlamentari. Saqsejnihom kemm jagħmel sens li jitnaqsu l-fondi allokati għal kunsilli lokali u ma jitnaqqas is-super salarju tal-konsulent pensjonant tal-Ministru Pulicino li jaqla 6,000 euro fix-xahar, 10 darbiet aktar mill-paga ta' pensjonant. Filip Mifsud li huwa l-assistent parlamentari fil-Ministeru ta' Pulicino iġġustifika dan it-tnaqqis u qal li ma setax jiġi evitat. Jiena ngħidlek kieku kien hemm sitwazzjoni fejn il-kunsilli speċifikament naqsilhom l-ewwel jiena ma kontx naqbel. Imma ma dik iċ-ċirkostanza naħseb li kienet miżura li ma setax evitat. Qed li di ma setax tiġi evitata. Però pereżempju għandi qudiem iċ-ċifra li qed jitħallas starter up u da jitħallas 6,000 fix-xahar. Nies ovvjament isaqsu għal xiex ma jitnaqqas ta' dak u tnaqqas tal-Kunsilli Lokali. Minnaħa l-oħra l-wib tal-Partit Nazzjonalista David Aġus għalli ma jistax jirrispondi għax mhuwiex informat fuq is-suġġett. Ma bifini ma tħarġ f'Kunsilli Lokali għamin, s-sużament m'għandix naqsam. M'għandix l-affarijiet qudiem jew ċed fuq għas-suġġett kif nabbat wieġbek. David Aġus jirreferina għal Edwin Vassallo. Iżda Edwin Vassallo għalli mhuwiex lest jirrispondi għalissa. Mhux għalissa, ħaniċċekkja. All right? Nista' nerġa' nċempillek, jiġifieri tiċċekkja u nerġa'. Mhux għalissa. Edwin Vassallo li ma kienx jaf iwieġeb lanqas huwa l-kap tas-sezzjoni kunsilliera fih dan il-Partit Nazzjonalista.